Il-Gvern se jkun qed jagħti sinjal b'saħħtu priorità lir-relazzjonijiet ta' Malta mal-Unjoni Ewropea u l-użu ta' fondi. Konxu tal-irwol importanti li jagħti s-settur privat lill-ekonomija Maltija bit-tkabbir ekonomiku sostenibbli, għall-ewwel darba l-Gvern introduċa segretarju parlamentari responsabbli biss għal dan il-qasam. Dan qalu s-segretarju parlamentari Jimborġ waqt li kienet jitkellem f'seminar ikkummissjonat mill-Malta Business Bureau b'kollaborazzjoni mal-Bank of Valletta. Fost it-temi li l-iktar spikkaw f'dan is-seminar kien hemm id-diffikultajiet li jiffaċċjaw in-negozji bħal dawk finanzjarji u l-biża ta' tkabbir fl-investiment. Ian Borġ tkellem ukoll dwar il-fondi li Malta tista' titlef bl-ammont laħħaq il-200 miljun euro. Saħaq iżda li l-Gvern se jkun impenjat biex dan jiġi evitat. Għalissa qegħdin ninnegozjaw mal-Kummissjoni Ewropea dwar kif għandhom jintefqu il-fondi għal perjodu finanzjarju li jmiss, jiġifieri s-sena 2014 tas sena 2020, u l-Gvern waqt li apprezza l-interess tas settur privat sabiex juża aktar dawn il-fondi Ewropej qed nieħduha into consideration u naraw kif anke permezz ta' mekkaniżmi li jkunu iktar simplifikati kemm jista' jkun nittrimjaw il-burokrazija żejda waqt li niżguraw trasparenza u effiċjenza, fl-istess waqt qegħdin naraw kif ikun hemm anke uffiċċju li jissapportja lill-benefiċjarji waqt il-fażi ta' implementazzjoni. Il-Gvern se jkun qed jiltaqa' ma' diversi intrapriżi bilan li jilqa' suġġerimenti biex Malta tkun tista' tapplika l-iktar fondi mill-Ewropa fis-snin li ġejjin. Intant permezz tal-iskema ta' Self Jeremy il-Bank of Valletta kisbet riżultat pożittiv li jen lil madwar 600 intrapriża jinvestu fin-negozju tagħhom b'għajnuna ta' fondi mill-Unjoni Ewropea. Il-bank sellef mal-50 miljun euro f'benefiċċju l-istidin tan-negozji brata timmax inqas u garanzija fuq flushom. Charles Borġ, il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta, jitkellem ma' One News dwar dan ir-riżultat pożittiv. Dan kien programm li kien suċċess ħafna għaliex kif għadd wara sentej eżawrixxejnieh kollu. U fil-fatt tant kien suċċess li l-Ewropa stess, il-Kummissarju tal-Ewropa għalinna li dan huwa best practice għal banek oħrajn ġewwa l-Ewropa. Issa, naturalment, dak kien programm tal-2013. Issa rridu nħarsu l-qoddim. Fil-budget tal-Ewropa tal-2014 sa 2020 irridu nsibu alternattivi simili għalih li huma alternattivi li jibbażaw fuq il-garanzija rather mill-grant. Nisperaw li mal-MBB u mal-Gvern nkunu qegħdin naħdmu biex il-programmi li ġejjin ikunu wkoll ta' suċċess għall-industrija u l-intrapriżi Maltin. Sa dan it-tant is-segretarju parlamentari Jimborġ faħħar inizjattivi bħal dawn u qal li se jkun qed jiltaqa' mal-Malta Business Bureau biex flimkien jitfasslu proġetti u implementazzjoni ta' miżuri fil-programmi operazzjonali li ġejjin.